2 ta' Diċembru, Beata Marija Angela Astorg, Verġni, għexet bejn l-1592 u l-1665. Il-Beata Marija Angela Astorg twildet fl-ewwel ta' Settembru fi Spanja. Kienet ir-raba' wild ta' familja reliġjuża ħafna u trabbiet f'devozzjoni kbira. Fis-16 ta' Settembru tas-sena 1603, fl-età ta' 11-il sena, daħlet mas-sorijiet tal-Klarissi u 6 snin wara ħadet il-professjoni reliġjuża. Ftit wara waqfet monasteru f'Zaragoza fi Spanja u fl-1627 saret il-badessa. Imbagħad fit-2 ta' Ġunju tal-1645 waqfet monasteru ieħor fi Spanja wkoll f'Murċja fejn serviet ta' badessa sal-1661. Kienet tgħaddi ħafna mill-ħin tagħha tistudja il-kitbiet sagri kif ukoll il-kitbiet kbar tal-Knisja. Dan ispira biex tikteb il-brevjar, skema ta' talb u n-nijiet għal kuljum. Marija Angela kienet mistika u viżjonarja, kienet tara u titkellem mal-anġlu kustodju tagħha. Mietet fit-2 ta' Diċembru tas-sena 1665 u fid-29 ta' Settembru tal-1850 ġiet venerata mill-Beatu Papa Piju IX għal virtujiet eroiċi tagħha. Kienet ibbeatifikata fit-23 ta' Mejju tal-1982 mill-Papa San Giovanni Paolo II. Il-Beata Marija Angela Astorg baqgħet magħrufa bħala il-mistika tal-brevjar minħabba id-devozzjoni tagħha lejn il-liturġija. Hekk kien sejħilha il-Qaddies Papa Giovanni Paolo II fil-jum tal-beatifikazzjoni tagħha. Semma wkoll li hi kellha devozzjoni kbira lejn il-passjoni u lejn il-qalb ta' Ġesu. Imma x'ikun dan il-brevjar? L-uffiċċju divin jew it-talba tal-liturġija tas-sigħat. Forsi tgħiduli li dan huwa ktieb li minn fuq jitolbu s-saċerdoti, il-patrijiet u s-sorijiet f'ħinijiet differenti tal-ġurnata. Iva, imma huma biss imsejħa jitolbuh? Fiex tikkonsisti it-talba tal-Knisja Universali tal-liturġija tas-sigħat? L-uffiċċju divin jew il-brevjar u talb u qari li l-Knisja trid li l-insara jitolbu kuljum. Is-saċerdoti, id-djakni u reliġjużi kollha għandhom obbligu li jgħidu dan it-talb kuljum. Dan huwa magħruf ukoll bħala l-liturġija tas-sigħat għax huwa mqassam biex jintalab f'ħinijiet differenti tal-ġurnata. It-talbiet prinċipali tal-liturġija tas-sigħat huma dawk li jsiru filgħodu u filgħaxija. Ta' filgħodu magħruf bħala it-tifħir ta' sbieħ il-jum propju għax bija n-nisrani jagħti bidu għall-ġurnata tiegħu. It-talb ta' filgħaxija li hu magħruf bħala l-għasar jintalab manżul ix-xemx meta l-jum ikun qed jintemm. Minn barra dawn it-talbiet prinċipali hemm talbiet oħra li huma iqsar u jintalbu f'ħinijiet differenti tal-jum. Hemm ukoll dak li huma magħruf bħala l-uffiċċju tal-qari b'siltiet mill-kotba mqazza u l-aħjar siltiet minn awturi spiritwali. L-aħħar talb ta' qabel l-irqad huwa it-talb ta' għeluq il-jum magħruf ukoll bħala il-kompieta. Fit-talbiet kollha hemm salmi u kantiċi ta' tifħir lill-Alla. Fil-Kostituzzjoni Apostolika Laudis Canticum insibu dan li ġej. L-insara kollha qegħdin jiġu mistiedna biex jgħidu it-talb tas-sigħat ukoll dawk li mhumiex marbuta b'liġi li jgħiduh. Dawk imbagħad li laqgħu l-praċett tal-Knisja biex jiċċelebraw il-liturġija tas-sigħat l-uffiċċju jgħiduh kollu kuljum
bil-ġabra tar-ruħ u kemm jista' jkun fil-ħin tas-sew li fih kull talba tiegħu imissa tingħat. Fuq kollox għandhom jagħtu lit-tifħir ta' sbieħ il-jum u lill-għasar l-importanza kollha li tistħoq ilhom. Konsagrazzjoni tal-ħin mill-Ordni Ġenerali għal-Liturġija tas-Sigħat. Kristu wissa lil dawk li huma tiegħu biex jitolbu dejjem bla ma jintelqu. Luqa kapitlu 18 vers 1. Il-Knisja laqgħet din it-twissija bil-qalb kollha. Hija qatt ma taqta' mit-talb u lilna tħeġġiġna u tgħidilna b'Ġesu ejjew noffru f'kull ħin lil Alla sagrifiċċju ta' tifħir. Dan il-proċett inħarsuh mhux biss biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, iżda wkoll b'mejja l-oħra l-aktar bil-liturġija tas-sigħat li fost l-azzjonijiet liturġiċi l-oħra għandha bħala ħaġa proprja tagħha li tqaddes il-medda kollha tal-jum bin-nar u bil-lejl. Talba. Omulej. Fuq l-eżempju u għat-talb tal-Beata Marija Angela Astorg għatina li fis-silenzju profond tal-qlub tagħna inkunu nistgħu nikkontemplaw lilek anki f'nofs il-ħsejjes u l-istorbju ta' din id-dinja, hekk li naslu biex natuk qima dejjem perfetta bi kliemna u b'għemilna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.